17 persuna ġew onorati għal ħidma tagħhom f'diversi oqsma f'Jum ir-Repubblika waqt iċ-ċeremonja ta' investitura ta' ġieħi Repubblika fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Il-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Helena Dalli ingħatat l-ogħla onur li jista' jagħti l-Istat Malti felu id-49 sena ta' Malta Repubblika. Hija ngħatat il-Grat ta' Kumpan fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Il-Professur Edward John Despot u l-Professur Stanley Fiorini ġew rikonoxxuti bil-Grat ta' Uffiċjal fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. F'din iċ-ċerimonja nataw 4 midalji ta' membru fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. Dawn ingħataw lis-Sur George Borch, lis-Sur Anton Bidugal, lid-Dott Ruth Farrugia u lill-Kap ta' Dipartiment tal-Kardjoloġija Dott Robert G. Xwireb. Dan fil-waqt li 10 persuni oħra nataw midalja għal qadi ta' Repubblika, fosthom l-eks membru parlamentari Silvio Parnis li ħalla din id-dinja ftit ta' xhur ilu u l-ġenituri ta' Gian Paul Sofija. Irċevew ukoll din il-midalja l-għannej is-Sur Franz Baldacchino magħruf aħjar bħala l-Budaj wara mewtu, is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg, is-Sur Dominic Kutajjar wara mewtu, is-Sur John Gaffa, is-Sinjura Pamela Muscat, is-Sinjura Esther Sant, l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali Malta u l-Atleti Maltin li ħadu sem fil-lob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa, il-GSSC 2023. Intant qabel din iċ-ċerimonja Pjazza San George kienet mimlija saru ħomma minn folla kbira ta' nies li attendew biex isegwu l-parata ta' Jum ir-Repubblika. L-ewwel li wasal kien il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Clinton O'Neill. Wara wasal il-Prim Ministru Roberta Bella flimkien ma' Martu Lidja u hawnhekk indaqqu l-ewwel noti tal-Innu Malti. Imbagħad wasal il-President ta' Malta George Vella flimkien ma' Martu is-Sinjura Miriam Vella. Hawnhekk indaq l-Innu Malti u ġiet spezzjonata l-Gwardja tal-Unur fil-waqt li jingħata is-Salut Nazzjonali. Wara segwit il-parata bis-sem tal-Banda tal-Forzi Armati.